L-immigrazzjoni ma nistgħux nibqgħu nħarsu lejha b'soluzzjonijiet tradizzjonali għax nafu li ma ħadmux. Għalhekk l-importanza ta' soluzzjonijiet innovattivi dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti mal-medja fit-tmiem is-summit tal-Kunsill Ewropew li sar il-ħamis fi Brussell. Id-diskussjonijiet f'dan is-summit kienu iddominati mit-tema tal-immigrazzjoni irregolari. Il-Prim Ministru Malti sostna kif kompla iwassal il-pożizzjoni konsistenti ta' pajjiżna dwar din ir-realtà, jiġifieri dik tal-prevenzjoni tal-immigrazzjoni irregolari, il-ġlieda kontra it-traffikar uman u aktar effiċjenza fil-politika Ewropea li tiffoka fuq ir-ritorni. Pajjiżna ilu jwassal dan il-messaġġ għal aktar minn 4 snin u ntqal kif issa kibru il-pressjonijiet tal-immigrazzjoni madwar l-Ewropa. U llum il-ġurnata li wieħed jista' jitkellem li waħda mis-soluzzjonijiet ewlenin tibqa' l-prevenzjoni ta' tluq. Il-pajjiżi differenti huma li huma fil-kastana nitħattu ħafna dwar il-Libja, l-Libja hija nnefisha riċevitur ta' immigrazzjoni irregolari mhijiex il-kaġuni tal-immigrazzjoni irregolari mija dbati wkoll minn din il-pjaga, il-policy ta' ritorn u dik hija importanti ferm. Kien hawn li l-Prim Ministru semma wkoll kif soluzzjonijiet innovattivi huma kruċjali fosthom il-kunċett ta' Return Hub Mechanism li Malta ipproponiet ftit ta' xhur ilu. Dr. Abela sostna wkoll l-importanza li l-migrazzjoni irregolari ma tiġix trattata b'mod iżolat u l-investiment fuq oqsma bħal-edukazzjoni u tkabbir ekonomiku f'dawn il-pajjiżi żgur jgħin fl-istabilità tar-reġjuni. Qabel dan is-summit il-Prim Ministru Malti ħasem flaqa mal-pajjiżi l-aktar mill-qudiem mill-immigrazzjoni li ġie organizzat mill-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni bis-semm ukoll tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen.